Dar li toss il-ħajja tapplika l-inklużjoni u tassigura s-solidarjetà. Kien b'dan il-mod li l-isqof awżiljarju Joseph Gallia Kurmi jiddeskriva x-xogħol tad-Dar tal-Providenza waqt li ġiet iċċelebrata qudiesa fil-kappella tal-istess dar. E kif matul il-jum tal-ħadd komplet il-maratona ta' 53 sija ta' volleyball wara nuqqas ta' sentejn kawża tal-pandemija. Gallia Kurmi kompla jgħid li kull persuna tkun fejn tkun għandha twassal il-paċi u l-imħabba kemm fil-kelma u anke fl-imġiba tagħha. Dan hekk kif kompla jgħid li l-firda twassal biss biex tkisser lin-numru ta' persuni li diġà jkunu vulnerabbli. U għalhekk li kull persuna għandha tassigura li tingħata d-dinjità lil kull bniedem. U tenna jgħid li kull min jista' għandu jgħin lid-Dar tal-Providenza, mhux biss matul il-maratona, iżda wkoll matul is-sena kollha biex bekk tibqa' toffri l-imħabba l-għoża u l-għajnuna kollha neċessarja lil dawn il-persuni. L-isqof Gallia Kurmi kellu l-okkażjoni li jiltaqa' ma' wħud mill-volontiera u l-plejers li qegħdin jieħdu sehem f'din it-12 l-edizzjoni, kif ukoll ma' residenti u l-ħaddiema tad-Dar tal-Providenza. Intant, waqt din il-maratona kienu preżenti diversi deputati tal-Partit Nazzjonalista illi taw is-sosten tagħhom lid-Dar tal-Providenza. Fosthom il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista tal-Inklużjoni Grazzjella Gallia, illi parteċipat fost l-oħrajn fil-ftuħ tal-maratona tal-volleyball, fil-waqt li wieġbet ukoll it-telefonati li bdew jaslu mingħand in-nies bid-donazzjonijiet tagħhom. Il-maratona tiġi fit-tmiema il-ħadd filgħaxija.